Sal-aħħar tas-sena li għaddiet id-dejn tal-Gvern naqas b'xejn inqas minn 85 miljun u 800,000 euro. Biex issab kollox id-dejn tal-Gvern niżel għal ftit iktar minn 50% tal-prodott domestiku gross. Fis-sena 2014 id-dejn tal-Gvern kien jammonta għal ftit inqas minn 64% tal-prodott domestiku gross, madankollu din ir-rata baqgħet dejjem tonqos sabiex sal-aħħar tas-sena l-oħra dan ammonta għal ftit iktar minn 50% li jindika tnaqqis ta' iktar minn 13%. L-istatistika tal-NSO turi ukoll li tnaqqis fid-dejn bil-valur tas-suq kien jammonta għal iktar minn 253 miljun euro. Kważi d-dejn kollu tal-Gvern huwa fil-kambjali tal-euro hekk kif huma biss 100,000 euro mid-dejn totali li huwa ġej mid-dollaru Kanadiż. Matul is-sena 2014 il-Garanziji mill-Gvern naqsu bi 330 miljun euro. Biex issa dawn il-garanziji saru jammontaw għal 9.6% tal-prodott domestiku gross, tnaqqis ta' kważi 6% meta mqabbel ma' snin ta' qabel.